Il-Kumitat imwaqqaf biex ifakkar il-memorja ta' Dom Mintoff ippreżenta lil mexxej Laburista l-ewwel żewġ tifkiriet ta' Dom Mintoff. Dawn ġew ippreżentati mid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela. Se jkun hemm il-medalja ta' silver plated, biċċa xogħol prestiġjuża ħafna ta' Noel Gallia Basin li se tkun biss tiswa 25 euro li fil-fema tiegħi hija imprezzabbli ħaġa bħal di. Se ikonna wkoll dak li aħna qed insejħu l-kubu ta' ħġieġ kristallin. Fih hemm ukoll immaġini ta' Dominku Mintoff tridimensjonali ipakkeġġjat sabiħ ukoll ideali biex tagħtih rigal lil xi ħadd. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li qed jittieħdu diversi inizjattivi biex titfakkar il-memorja tal-perit Dom Mintoff fi żmien daqshekk qasir mill-mewt tiegħu. Fosthom anki bil-ktieb li għadu kemm ġie ppubblikat mill-SKS. Qal li dawn l-inizjattivi jiġdu sens ta' professjonalità u dinjità, żewġ karatteristiċi li kienu jispikkaw fil-perit Dom Mintoff. Matul il-preżentazzjoni id-deputat mexxej Laburista Tony Abela ħabbar ukoll li x-xogħol fuq il-monument tal-perit Mintoff miexi pass tajjeb u huwa mistenni li sal-aħħar ta' dan ix-xahar ikunu daħlu l-mudelli kollha ta' 26 skultur li esprimew interess fil-produzzjoni ta' dan il-monument. Kemm il-medalja kif ukoll il-kubu tal-ħġieġ jistgħu jinkisbu direttament miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kif ukoll nhar il-ġimgħa 9 ta' Novembru qabel il-kunċert iddedikat lill-perit Dom Mintoff.